Immaġinaw Malta fis-seklu 16. Il-gżira għadha qed tirkupra mill-assedju l-kbir. Fl-arja għadha tinħass it-theddida ta' attakk ieħor mit-toroq. Il-kavallieri ta' San Ġwan kellhom għażla, jew jitilqu minn gżiritna jew jibqgħu u jsaħħuha. Għażlu li jibqgħu u li jibnu belt imdawra biswar. L-inġinier militari Francesco Lapparelli fassa l-belt b'9 kavallieri. Minn dawk id-9 inbnew 2, il-Kavallier ta' San Ġwan u l-Kavallier ta' San Ġago. Il-Kavallier ta' San Ġagbu għandu storja mill-aktar interessanti. Inbena bilan li jiddefendi l-Belt Valletta minn attakki min-naħa tal-Furjana. Ma fi żmien l-Ingliżi kien jintuża bħala maħżen tal-ilma u aktar tard bħala maħżen tal-ikel. U illum il-Kavallier ta' San Ġagbu jaqdi funzjoni ferm differenti. Illum la jaħżen kanuni, la ilma u lanqas ikel. Illum hu maħżen ta' produzzjonijiet u avvenimenti kreattivi. Sar ċentru għal kreattività, sar spazju kreattiv. Fil-bidu kien diffiċli immens, bħal kull ħaġa, bħal kull meta tibda ħaġa ġdida, dejjem ikun hemm ċertu affarijiet li titwikja u tirranġa u l-isfida kienet enormi ġifieri biex toħloq il-kultura wkoll li l-attivitajiet kollha ikunu taħt saqaf wieħed u jkun hemm sinerġija bejniethom, bejn is-sfin, bejn it-teatru, bejn l-arti, ma kienx faċli. Ġifieri kienet l-ewwel darba li inħolqot dat tip ta' ambjent. St. James beda b'viżjoni li jkun il-pjattaforma bħala pjattaforma u katalist biex l-arti u t-teatru kontemporanju jieħdu żvolta. Naħseb minn dik in-naħa St. James irnexxa. Il-fatt li għandu teatru fit-Tont, daka jagħmlu differenti ħafna mill-ispazji l-oħra f'dak li artisti u diretturi ta' teatru iridu jaħsbu b'mod differenti u toħolqilhom ftit ta' challenge. Ma naħseb dik tmur ħafna ma l-idea u l-idjoma kontemporanja ta' teatru. Naħseb St. James hemmhekk żgur illi irnexxielu jmexxi dik l-idea l qudiem. Minn mindu fetaħ l-ispazju kreattiv St. James Cavalier kien wera li l-fokus ħajkun fuq il-kreattività. U minħabba li jiena anki qiegħed involut fl-edukazzjoni, kelli minn dejjem relazzjoni mill-qrib ma' dan l-ispazju. L-ewwel wirja li kien hemm fil-fatt kont ħadd sehem fiha kienet il-wirja tal-Ftuħ fejn kelli l-ewwel installazzjoni ġewwa dal-ispazju. U kienet installazzjoni interessanti ħafna u anki wera l-ispazju li ħajkun spazju differenti minn exhibition spaces oħrajn. U allura minn hemmhekk jiena bdejt nara li dal-ispazju qed jagħti impetus lill-artisti, kemm artisti viżivi, speċjalment viżivi minn ħadd tiegħi,
però anki artisti tat-teatru u ta' kull forma oħra ta' espressjoni artistika. Jiena tul dawn 15-il sena għamilt ħafna wirijiet hemmhekk. Ikkurajt ħafna wirijiet ukoll, jiġifieri kelli l-okkażjoni li nagħmel curatorial work ma' artisti oħrajn u anki nara kif ċertu artisti anki żgħażagħ fjorixxew u qed juru dan l-ispazju. Il-fatt li St. James serva ta' pjattaforma l-idjoma kontemporanja kemm ukoll fl-arti viżiva, naħseb dik hija xi ħaġa li ħadd ma jista' jiġħadha. Jiġifieri għall-artisti kontemporanji forsi mhux l-ispazju dejjem ideali, imma il-fatt li kien hawn żgur li ta' spinta biex il-ħsieb fl-arti kontemporanja kif espressa fil-kuntest Malti inbidlet. ċentru ta' kreatività fej l-attivitajiet kollha jiġu flimkien, ideali tkun mibnija, tkun purposely built. Però li toħloq ċentru ta' kreatività f'binja ta' 400-500 sena kienet l-ikbar sfida biex l-operat ikun jista' jitmexxa faċli. U dik kienet l-ikbar sfida. Naturalment kien hemm ċertu restrictions f'binja antika. L-iskop hu li kull forma ta' kreattività jew nas kemm jista' jkun minn kull forma ta' kreattività. Issiba fejn issibu mhux neċessarjament fl-oqsma li huma renomati għal kreattività bħall-arti u l-kultura, ma anke foqsma bħal teknoloġija, bħal informatika, bħal setturi differenti jiltaqgħu fi spazju wieħed u jinħolqu proġetti kreattivi. Dak hu l-għan u dak hu l-iskop. Ġifieri l-ispazju kreattiv jaħdem bħala inkubatur ta' proġetti kreattivi. Il-viżjoni strateġika ta' spazju kreattiv hija sempliċi ħafna u ddur fuq 3 kunċetti. 3 kunċetti li huma l-identità, id-diversità u l-eredità. Bl-identità aħna nfissru min aħna. Huwa ċar tajjeb li aħna nkunu ċari min aħna, ġifieri aħna bħala Maltin, aħna bħala ċentru għall kreattività u issa iktar minn qatt qabel aħna bħala spazju kreattiv. X'infissru? X'inhi differenza pereżempju bejn l-arti, il-kreattività u l-kultura? U x'inhi r-relazzjoni bejn dawn it-tliet termini li għalkemm huma relatati it-tlieta jfissru xi ħaġa differenti minn xulxin. Dik hija l-identità. Id-diversità hija tista' tħares liha b'kelma oħra li tixbaħ il-kelma diversità li hija id-differenza. Ġifri aħna fil-viżjoni strateġika tagħna naraw li naħdmu ma' kemm jista' jkun nies differenti u fl-istess ħin naħdmu tipi ta' xogħol differenti. Ġifri id-diversità f'dak is-sens miftuħ isu anke fil-bioloġija nitkellmu dwar il-biodiversità, tipi differenti ta' speċi fil-każ tagħna, tipi differenti ta' proġetti kreattivi, tipi differenti ta' kreattività u tipi differenti ta' nies sew bħala udjenza u sew bħala nies li jipproduċu attivitajiet msejsa fuq il-kreattività. It-tielet punt huwa l-eredità. L-eredità dak li nistgħu nsejħulu il-wirt. Il-wirt tagħna jew il-wirt ta' x'sa nħallu warajna. Ġifri aħna li qegħdin nagħmlu dan kollu. Kemm aħna konxi ta' x'sa jibqa' warajna minn dan li qed nagħmlu, jew sempliċement qegħdin nieħdu pjaċir b'dan li qed jiġri issa u sempliċement jgħaddi snin u jintesa kollox. Fl-istess waqt, inħarsu lura, x'ġie qabilna. Aħna l-ewwel nies li qatt għamlu dan it-tip ta' xogħol anke bħala Maltin u ħafna drabi nsibu li hemm stejjer tal-kreattività fil-qasam Malti illi bil-kemm nafu bihom. U allura naħsbu illi għalina huwa importanti li nenfasizzaw dan is-sens ta' eredità biex sew nifhmu minn fejn ġejna kif ukoll x'se nħallu warajna. U fl-istess waqt dan jorbot ukoll mal-kunċett tad-diversità u l-kunċett tal-identità. Aħna konna team nistgħu ngħidu li ħdimna propju bħala team il-membri tal-bord kollha flimkien u naħseb dak li għamilna biex lil dan iċ-ċentru taħ karattru. Imxejna morna l-lemm l-idea li dan ikun xi mużew imma li ikun inkubatur ta' ideat kreattivi, ta' inizjattivi kreattivi. U naħseb din il-ħaġa ħadmet fil-perjodu tagħna, għax dak huwa l-perjodu li nista' nitkellem dwaru, u ħarġu diversi inizjattivi u wellidna
diversi inizjattivi li mbagħad marru ħadu l-ħajja tagħhom barra minn dan iċ-ċentru. Sar progress kbir ħafna minn 15-il sena law u llum kif qed nara kif mmexxi hemm ċertu inklużività li dik kienet il-parti mill-brief li kienu tawna l-Ministeru huwa we have to be inclusive, mhux exclusive, fejn naturalment tittoħloq opportunità għat-talent li għadu żgħir, idu mmorru l-iskejjel, idu nkunu proactive, namlu outreach programs fej ninvolvu in-nies f'diversi arti u naħseb dik il-challenge, dik il-sfida, naħseb sar progress qawwi llum anki n-nies li jitlu hawnhekk li jkunu involuti f'diversi attivitajiet jħossuhom komdi u l-opportunitajiet mal-iskejjel qed ikun hemm. Naturalment, dejjem there is always room for improvement, dejjem ikun hemm lok biex nimprovjaw l-affarijiet. Li niftakar l-aktar kienu id-diskussjonijiet li kellna fil-livell ta' board dwar l-indirizzament li ridna nagħtu lil dan iċ-ċentru. Kienu diskussjonijiet bejn li kienu diskussjonijiet konċettwali imma anki ridna impoġġuhom fil-prattika permezz ta' inizjattivi pereżempju bħal meta għamilna it-teatru għal persuni b'diżabilità meta dawn batnihom barra minn Malta weħidhom u bil-ġenituri tagħhom ma xtaqux li daw jitilqu weħidhom u tajnihom dik il-libertà, dik il-fiduċja fihom infushom. Bħal dawn kien hemm ħafna inizjattivi simili u dawn huma li għamlu d-differenza, dawn ma kinux is-solita biex ngħidu hekk play imtella tajjeb jew kunċert ta' livell għoli, imma kienu inizjattivi li fetħu toroq ġodda għal diversi nies li forsi huma stess ma kienux qatt joħolmu li se jkollhom dik l-opportunità. U f'dan is-sens naħseb li ċ-ċentru għandu jkompli jfittex inizjattivi bħal dan għax meta qed ngħidu ċentru għall kreattività, iċ-ċentru stess irid ikun kreattiv fil-mod kif jistimula l-kreattività. Fis-sena 2000 il-Kavallier ta' San Ġagbu reġa' għadda minn bidla kbira. Minn bini mfassal biex jilqa' l-attakki tat-toroq sar post li jilqa' n-nies fih. Din il-bidla ħsiebha il-professur Richard England, wieħed mill-arkitetti l-aktar magħrufin ġewwa Malta, bl-għajnuna ta' Michael Ellul, espert tar-restawr. L-akbar sfida kienet dik li bini maħsub biex ikeċċi l-invażuri kellu jinbidel f'bini li jilqa' fih in-nies. Ma nixxi ngħidu, il-Kavallier ta' San Ġagbu kellhom isirulu tibdiliet strutturali kbar. Ngħidu aħna il-ġwiebi li fi żmien l-Ingliżi kienu jaħżnu l-ilma bil-mod il-mod inbidlu f'atriju u teatru spettakolari li f'dawn l-aħħar snin raw ma' 800 produzzjoni, avveniment u festival u għexieren ta' nies li żaruhom biħġarhom. Fondazzjoni Kreattività hija entità pubblika li għandha l-għan ewlieni u li tmexxi u toħloq programm ta' attivitajiet fih dan l-ispazju kreattiv St. James Kavallier. Imma mhux biss responsabbli wkoll minn sensiela ta' proġetti oħra kemm mal-komunitajiet u proġetti nazzjonali u festivals nazzjonali bħal Viva u Ziguzajk.
Kelli ħafna esperjenzi sbieħ dan il-post. Għamil żmien fejn kont anke direttur tal-fondazzjoni jiena u niftakar sew żewġ wirjiet importanti. Il-wirja tiegħi fi-2011 kien jisimha Terren Vague fejn kont qed nuri pittura, fotografija u video. Dik kienet wirja importanti għalija għall-karriera tiegħi għax inħoss li kont ġbart hemmhekk f'dik il-wirja dak kollu li jiena nagħmel speċi minnaħa ta' kreattività, minnaħa ta' espressjoni. Kien hemm ukoll il-wirja ta' ċogim ta' 2005 li jiena kont kuratur tagħha. Digital Discourse. Din konna ġibna ftit artisti mill-Commonwealth, artisti differenti minn posti differenti, ġibna x-xogħol tagħhom hawnhekk u kienet l-ewwel wirja ta' arti diġitali f'Malta. Wara dik kelli wirja oħra li kont ġibta mit-Tate Gallery li kien jisimha Analog. Din kienet wirja ta' kif bdiet l-arti tal-video ġewwa l-Ingilterra. Ġifieri dan ma kollha memorji sbieħ li jiena niftakar ċertu fondness. Naseb tul din l-aħħar sena sentej, wieħed mill-highlights gwar kien il-Festival Viva żgur. Naseb irnexxielna noħolqu festival ġdid tant neċessarji fis-settur tal-arti viżiva, xi ħaġa li kienet nieqsa u naħseb ħalla impatt pożittiv. Waħda mill-iktar avvenimenti li ħadd gost li saret kienet il-avveniment li St. James tella flimkien mal-iskejjel għal-tfal bi bżonnijiet speċjali. Da kien avveniment li kien imsejjaħ Festival of the Senses u hemmhekk St. James wera li l-policy tiegħu ta' inklużjoni vera kien vera jatwa il-fatt li ta' opportunità li studenti bi bżonnijiet speċjali setgħu jitellaw xogħlijiet u juru l-abilità tagħhom naħseb kien punt importanti. Jiena hawnhekk kont involut f'diversi attivitajiet, numru kbir ta' attivitajiet, forsi l-isbaħ memorja li għandi huwa tal-kunċerti ta' wara nofsinhar li kienu jittellaw ġewwa l-Knisja ta' Santa Katarina tal-Italja propju pass il-bot miċ-ċentru. Kien proġett interessanti, il-Knisja ta' Santa Katarina d'Italja kellha bżonn restawr kbir. Kien sar restawr fuq barra iżda fuq ġewwa kien qatt ma hemmx fondi għal restawr. U kien hemm proġett flimkien ma' Kavallier ta' San Ġagbu sabiex jinġabru il-fondi u tiżdied ukoll l-arfin fuq dak il-proġett. U għal 7 snin sħaħ kien hemm numru ta' kunċerti, kien hemm kunċerti darbtej fil-ġimgħa wara nofsinhar u kien hemm ukoll anke forum ta' attivitajiet oħra li kienet jittellaw ġewwa din il-Knisja u hemmhekk propju bdew ħafna mużiċisti dak iż-żmien konna żgħażagħ, issa m'għandniex daqshekk żgħażagħ, imma huma kollha mużiċisti llum il-ġurnata għamlu isem kbir għall-pajjiż, nista' nsemmi fosthom nies li kantaw hemmhekk, Nikelis Ġus Darmanin, tenur, Claire Gigo, mezzo soprano, u numru kbir ħafna ta' mużiċisti. Darba provajna noddu kemm għaddew mużiċisti minn hemmhekk u biżna l-200 sew, ġifieri kien proġett pjuttost importanti. Affarijiet oħra huwa x-xogħol siewi li jsir b'Festival Palzi Gużajk. Dawk il-fatt li jirnexxielek tattira 15-16,000 tifel u tifla fi żmien ġimgħa jiċċelebraw l-arti f'kull forma. Il-proposti għal proġetti li jipparteċipaw fl-ispazju kreattiv huma magħżula minn proċess sempliċi ħafna. Il-proċess jibda billi dak li jkun interessat li jipproponi xi ħaġa jimla formola li għandna fuq il-website tagħna li hija fuq kreattività.org. F'din il-formola aħna nitolbu affarijiet bażiċi ħafna, pereżempju li min ikun qiegħed jipproponi xi ħaġa jgħidilna x'inhi din il-ħaġa li qiegħed jipproponi, x'tip ta' spazju hemm bżonn biex issir, f'liema dati tista' ssir, x'tip ta' budget hemm magħha. U hemm mbagħad allura set ta' kriterji illi bihom aħna nevalwaw kull applikazzjoni jew nkella kull proposta illi ssirilna biex imbagħad nagħtu gradi, nagħtu numri jiġifieri biex ovvjament naraw li huma dawk il-proġetti li aħna nistgħu nagħmlu u dawk li ma nistgħux nagħmlu għax jew hemm wisq proġetti fl-istess dati jew nkellax il-budget jippermetti tant
u x'naf jien. Matul l-istaġun attwali kellna 150 applikazzjoni illi aħna ikkonsidrajna. Minn dawn il-150 applikazzjoni għandna kważi 80 proġett. Ġifieri għaliex mhux għax aħna ma ċettajniex 70 applikazzjoni, ma x'kien hemm minnhom illi laqajnihom anke ma' xulxin. Applikazzjonijiet oħra li għalkemm pereżempju aċċettajnihom min kien ipproponihom għażel illi pereżempju jkompli jaħdem aktar fuq dak il-proġett u jippreżentah per każu is-sena ta' wara jew nkella qbilna flimkien magħhom illi dan huwa proġett li jista' jingħaqad ma' proġett ieħor. U dawn kienu minn 14 il-tip ta' forma kreattiva differenti. il sena ilu fis-sena 2000 il-Kavallier ta' San Ġagbu reġa' nfetaħ bħala ċentru nazzjonali għall-kreattività. Biex jitfakkar dan kollu l-ħafna tragwardi kulturali li ntlaħqu matul is-snin li ċ-ċentru ilu miftuħ, qed isir proġett biex jilqa' udjenzi differenti u jħares lejn il-ġejjieni taċ-ċentru. Il-programm tal-Ispazju Kreattiv huwa divers ħafna. Huwa divers għax wieħed mill-prinċipji tagħna fil-viżjoni strateġika tagħna huwa d-diversità. Huwa imsejjes ukoll biex jorbot ma' dawk iż-żewġ punti l-oħra li għandna fil-viżjoni strateġika ta' l-identità tagħna bħala Maltin u aħna min aħna bħala nies kreattivi u fl-istess waqt jorbot ukoll mal-kunċett ta' l-eredità. U allura għandna proġetti illi jorbtu fuq firxa ta' madwar il-14 il-forma differenti ta' kreattività. Ġifieri mhux biss mużika, teatru u arti viżiva, imma wkoll pereżempju spettaklu ta' maġija minn Vanni Pulè, illi għandna pereżempju għal ġimgħat ta' ftit qabel il-milied biex nagħtu eżempju wieħed. Biex norbtu pereżempju mal-idea ta' l-eredità, aħna organizzajna fl-imkien mal-familja tal-artist Antoine Camilleri wirja ta' xogħlijiet tal-ħajja tiegħu u fl-istess ħin anke nesploraw aspetti tal-ħajja tiegħu. Issa fit-23 ta' Novembru ta' l-2015 Antoine Camilleri jagħlaq 10 snin mill-mewt tiegħu. U allura ħassejna li kien xira li nfakru dan l-anniversarju bl-istess mod li jitfakru tant anniversarju oħra imma din id-darba fil-qasam tal-arti u l-kreattività. Apparti jekk però għandna wkoll aspetti oħra illi n-nies jistennew minn għandna. Hawnhekk għall-fatt li l-programm tagħna ilu għaddej 15 sena u hemm ċertu sens ta' kontinwità f'dawk li huma forom forsi xi ftit aktar illi drajnihom issa ġifieri. B'mod partikolari naf illi n-nies ifittxu ħafna fiċ-ċinema tagħna dawk it-trasmissjonijiet illi nagħmlu diretti min-National Theatre ta' Londra, mill-Bolshoi ta' Moskow u mill-Metropolitan Opera ta' New York. Jiena f'kemm involut fiċ-ċentru hawnhekk rajt iċ-ċentru jinbidel b'mod tajjeb ħafna. Dak kien propju l-proġett tal-millenju ta' Malta. Fil-bidu kien bħala ċentru kulturali, forsi kien għandu l-bidu kien għandu qed isib saqaj. Illum għaddew, l-ġurnata għaddew 15-il sena u nistgħu nimxu għal pass li jmiss, li mhuwiex biss ċentru li jilqa' produzzjonijiet u xogħol artistiku, iżda jkun propju ċentru li jkun il-katalist għal ħolqien ġdid ta' xogħol ġdid. Qed naraw issa l-iżvilupp taċ-ċentru mhux biss bħala post fejn jinkera l-ispazju, iżda post anzi fejn jinħalaq dialogu u jinħoloq ukoll xogħol artistiku ġdid. Qed naraw ukoll ħafna xogħol dak li huwa media ġdida, digital media pereżempju. Affarijiet forum tal-arti forsi li mhumiex daqshekk għadhom b'saħħithom. Pereżempju milux twaffqet l-Electronic Music Malta li qed jaħdmu ħafna ma' dan iċ-ċentru sabiex naħdmu fuq dak il-lat ta' mużika għal mużika elettronika. Iċ-ċentru dan l-aħħar inbidel sew fil-fatt anki l-fatt li qed isejjaħ lilu nnifsu spazju kreattiv iktar milli jintrabat mal-Kavallier ta' San Ġagbu. Inħoss li din hija pass tajjeb il-qoddim għaliex qed jindirizza aktar il-kreattività kemm f'kull qasam tal-arti. Qed naraw wkoll ħafna l-impenn taż-żgħażagħ f'dan l-ispazju li jawgura tajjeb għall-ispazju.
fil-fatt nixtieq li naraħ ikompli jindirizza udjenzi diversi u kompli wkoll ħalli eredità warajh. Kull wirja, kull attività għandha tiġi digitized, għandha tiġi miżmuma ħalli jkun hemm xi riċerka l qudiem fej wieħed ikun irid juża dan materjal isibu hemmhekk lest għal-riċerka. Jien naħseb ħaġa li xtaqt li saret fil-perjodu tagħna, imma sfortunatament minħabba il-domandi u il-challenges, l-sfidi li sibna ma stajniex nagħmluha wkoll għax il-ħin huwa dak li hu, hija li dan iċ-ċentru mhux biss ikun ċentru ta' kreattività għall-arti, imma jkun ċentru ta' kreattività għall-arti u għax-xjenza u jara kif dawn it-tnejn jista' jgħinhom biex jaħdmu flimkien. Dan huwa pajjiż li naħseb f'dan l-aspett għadna fadlilna ħafna x'naqtfu u hemm spazju fejn nimmaturaw, għandna nies tajbin kemm fl-arti u kemm fix-xjenza, imma jekk nistgħu b'xi mod jew ieħor nagħmlu immersjoni ta' dawn iż-żewġ dinjiet li ħafna nies jarawhom differenti meta fil-fatt dawn huma żewġ dinjiet komplementari. Tkun xi ħaġa sabiħa kieku fis-snin li ġejjin jista' dan iċ-ċentru jaħdem iktar f'din id-direzzjoni. Għaddejna minn exercise ħieħ ta' rebranding, sa ftit ta' żmien ilu l-enfasi kienet fuq St. James Cavalier bħala isem, illum mixin li fejn l-enfasi qed nagħtuha fuq l-ispazju kreattiv iktar milli fuq il-binja. Il-binja hija binja storika li m'għandix bżonn li għandna niftaħru biha, hija waħedha. Aħna qed nippruvaw nagħtu daqsxejn iktar focus ta' fejn ix-xogħol tul dawn l-aħħar 15-il sena sar li kien fis-settur tal-kreattività. Ġifieri qed isiru numru ta' xogħlijiet li norganizzaw lilna nfusna b'tali mod li nkunu preparati għall-futur u li konna strateġija ċara u pjan ċar ta' fejn irridu naslu fi żmien 5-10 snin. Iċ-ċentru hawnhekk m'għandux ikun spazju bħala spazju fiżiku, imma ċ-ċentru huwa għandu jkun bħala idea. Idea li tista' tiġi esportata liberament madwar Malta u Għawdex u anke barra. Waħda mill-affarijiet li bħala board qed nisħu fuqha hija proprju li il-Kavalier ta' San Ġagbu mhuwiex il-binja iżda huwa l-ispazju. Fil-fatt dal-aħħar kellna rebranding biddilna l-isem għal spazju kreattiv. Għadu l-Kavalier ta' San Ġagbu iżda li rridu nisqu huwa li dan huwa spazju fejn jinħoloq xogħol ġdid. U hija xi ħaġa li aħna l-proġetti tagħna maħniex marbutin fiżikament ma' dan l-ispazju iżda nistgħu nilħu iktar komunitajiet madwar Malta u Għawdex u possibilment anke barra minn xtutna. 15 sena huma ħafna, fl-istess ħin huma ftit ukoll. Jekk toħodhom bħala bniedem, fi 15 sena tasal f'dak l-istadju fil-ħajja fejn tibda tieħu d-deċiżjonijiet il-kbar. Issa tagħmel bilqija ta' high-tech, x'professjoni forsi ħadieħu. U naħseb iċ-ċentru għall-kreattività, l-ispazju kreattiv. Wasal f'dak l-istadju fl-eżistenza tiegħu fejn irid jieħu ċertu deċiżjonijiet ta' kif se jkompli jiżviluppa u lejn liema direzzjoni ta' żvilupp irid imur. Ma tistax tagħmel dak mingħajr ma tkun taf eżattament minn fejn tlaqt, minn fejn bdejt, x'ħallejt warajk u l-pubbliku hemm barra kif jarak u kif jipperċipik.